timħarbat biex ngħid il-linja s-sirin noħorġu u l-dawk li huma fit-tlam ejjew għaddaw. Huma jiraw matul it-triq u fuq kull għolja aerja isibu l-merħla tagħhom. Ma jħodhomx il-ġuq u anqas l-għax u ma tolqothomx is-sħana u biex aħna permezz tal-farax li bih Alla jfarax lilna inkunu nistgħu nfarġu lil dawn kollha li jinsabu f'kull xorta ta' hemm. Bħalma joffru fina s-sofferenzi ta' Kristu, hekk ukoll permezz ta' Kristu joffor fina il-farax. Evangelju skont San Giovanni. Kien hemm wifqa bejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lil ommu u lid-dixxiplu li kienu wieqaf qudiehha qal lill-ommu Mara hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu qal għandu. Naħwadini il-kelma għandu.
li meta kien se jingħata l-xmilraj privati għal ħobs rapi ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal tudu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalihom. Ukoll għalik laqa għal-ċi reġala ġemaj għal disċipli tiegħu għal użu jxorru minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi tal-empli tal-pakt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixtieq għalikom u għal-nedmin kollha għal-mantra tal-bnubiet għamlu dan bi-sfira tiegħi. Misteru tal-fidi